L-għażla tal-gvern li jaqleb għal gass biex jiġġenera l-enerġija kienet l-aħjar waħda l-pajjiż. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta mistoqsi dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li fl-investigazzjoni tiegħu sab li l-proċess tal-loti tal-kuntratt kien ġustu trasparenti u sostna li l-kritika tal-oppożizzjoni ma tagħmilx sens għal fatt li qed tgħid li l-pajjiż qed iħallas 200 miljun euro aktar fis-sena meta fl-istess nifs qed tgħid li l-ħlas għal kull megawatt fis-sija huwa ta' 50 euro. Min-naħa tal-oppożizzjoni min jagħmel dal-kalkoli jagħmelhom sewwa għax 50 megawatts per hour għal 205 megawatts kemm tipproduċi il-power station jiġu jissu 10,500 euro, jekk tagħmilhom għal 24 siegħa jiġuk mal-250,000 euro kuljum, jekk tagħmilhom 35 għal 365 ġurnata jiġuk 98 miljun, ma jiġukx 200 miljoni, ġifieri hemm diskrepanza mill-kalkoli tal-oppożizzjoni ta' 110 miljuni. Waqt li laqa r-rapport tal-awditur innota li fl-analiżi tal-prezzijiet ir-rapport jinkludi l-ispejjeż tal-bini tal-power station iżda mhux tal-interconnector. Li m'hemmx ndaħħal il-kost tal-interconnector, inti ma tistax iddaħħal il-kost tal-power station bħala capex, bħala capital expenditure, ma tdaħħalx il-kost tal-interconnector b'daqqa waħda mill-somma tnaqsu 300 miljun. L-ammonti li instabu bħala kemm jiswa id-dawl ma jagħmilx mill-interconnector ma jagħmilx differenza bejn l-4 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Iva mela nistgħu jkollna id-dawl fl-4 ta' filgħodu, ma naħseb naqblu l-iktar jużaw in-nies id-dawl fit-8 ta' filgħaxija milli fl-4 ta' filgħodu. Il-Prim Ministru rimarka wkoll il-fatt li l-kalkoli tar-rapport tal-Awditur Ġenerali inħadmu fuq l-ewwel perjodu meta bdiet taħdem il-power station, perjodu li sabiex titħaddem ridet aktar spejjeż għal fatt li kienet għadha fil-bidu tagħha. X'inkonsiderazzjoni l-fatt li qed jaħdem f'open cycle dak iż-żmien, jiġifieri dan isek meta kellek karozza fil-żmien l-antik petrol illi meta tixela inti tagħtiha ċok dak il-ħin qed taħli iktar petrol imma għandek bżonna biex tibda ssaħħan il-magni. Dak kienet l-ewwel perjodu tal-kummissjonament tal-power station li kellek bżonn illi taħli iktar. U jekk taraw ġiet pubblikata l-istatistika komparattiva f'dan ir-rigward, il-kost tal-power station jikkumpara tajjeb ħafna anzi huwa vantaġġjuż fuq l-interconnector fl-aħħar. Dr. Muscat saħaq li permezz tal-eluq tal-power station l-antika ġew frankati miljuni ta' tunnellati ta' emissjonijiet fl-arja u għalhekk il-Gvern jinsab sodisfatt ħafna bir-rapport tal-Awditur Ġenerali.